Waqt żjara fuq il-proġett tal-binja tad-dar tal-anzjani f'Għajnsile, il-Ministru għall-Għawdex Justin Caruana ħabbret li pjanti oriġinali nbidlu biex tiġi inkluża blokka oħra għal persuni bid-dimensja. Il-Ministru Caruana qalet kif dan il-proġett ser ikun qed jindirizza diversi sfidi marbuta mal-anzjani fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Aġġornajna il-proġett tad-dar ta' San Giuseppe permezz ta' pjanti ġodda kif ukoll anke permessi mill-awtoritajiet kompetenti biex issa dar San Giuseppe se tkun qed tilqa' fiha iktar każijiet u allura iktar servizzi biex nilħqu firxa iktar usa ta' bżonnijiet. Il-Ministru Caruana fakret kif il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Għawdex għandu mira ambizzjuża fil-manifest elettorali għal 500 sodda ġdida għall-anzjani f'Għawdex. Din il-weda issa ser titwettaq permezz ukoll ta' din il-blokka l-ġdida flimkien ma' xiri ta' sodot li beda jsir mingħand il-privat. Fost is-servizzi offruti se jkun hemm dawk biex l-anzjani jgħixu f'din id-dar b'mod permanenti jew temporanju. Din id-dar qed tinbena f'post tranquill u b'xena pittoreska tal-baħar. Dan il-proġett ser ikun qed jiffinalizza ruħu madwar 3 xhur oħra, waqt li bħalissa qed ikun iffinalizzat it-tendera tkomplija u t-tmexxija tad-dar.